Dan hu żmien li jitlob kalma huwa għal fit-tmexxija ta' pajjiżna, żmien fejn il-poplu u l-pajjiż għandhom jiġu l-ewwel. Sostna dan il-Partit Nazzjonalista waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret it-tlieta wara nofsinhar fid-Dar Ċentrali. Konferenza li kienet indirizzata biex Shadow Minister Ivan Castillo kif ukoll mill-kandidata għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Norma Camilleri. Ivan Castillo Shadow Minister għas-settur marittimu, id-dialogu soċjali u ġlieda kontra l-għoli tal-ħajja, sostna li pajjiżna għandu bżonn tmexxija iffokata biss fuq kif ser nelbu l-kriżijiet li għaddejjin minnhom bħalissa, speċjalment l-għoli tal-ħajja. Iżda minflok għandna gvern mifxul u ffokat biss fuq kriżijiet interni fil-Labor, kriżijiet li ħolqu huma stess. Għandna gvern mhuwiex ikkonċentrat. Gvern mifxul u mgerfex f'paniku li minflok qiegħed jindirizza l-isfidi ta' dan il-pajjiż bħal dak li huwa l-għoli tal-ħajja li qed jaffettwa il-kulħadd. Robert Abela qiegħed minflok jindirizza il-problemi u l-kriżijiet li ħoloq hu stess. Id-deputat nazzjonalista sostna wkoll li l-Prim Ministru qiegħed fi stat ta' paniku li waslu biex jattakka l-istituzzjonijiet minflok jattakka l-għoli tal-ħajja. Il-bieraħ rajna Prim Ministru jattakka jerġa' il-ġudikatura, jattakka il-ġurnalisti u jattakka l-istudenti. Robert Abela aħjar jattakka il-kriżi tal-għoli tal-ħajja. Ivan Castillo insista li l-poplu għata qalbu mill-gvern tal-ġurnata għaliex il-problema tal-għoli tal-ħajja baqgħet tolli rasa. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet il-kandidat tal-Parlament Ewropew Norma Camilleri qalet li l-gvern nesa lin-nies u m'għadux iħoss il-polz tal-poplu. Hija stqarret li bħalissa qegħdin f'sitwazzjoni prekarja b'ammonti kbar ta' anzjani li qegħdin ikollhom jażlu bejn l-ikel u l-mediċini, speċjalment dawk l-anzjani li huma allerġiċi jew ma jistgħux jieħdu mediċini li qegħdin fil-lista tal-POIC. Iltqajt ma' anzjani illi miżerament iridu jgħixu b'400 € fix-xahar. Iva, din hija realtà. Iltqajt ma' ħafna żgħażagħ illi huma imdejqin għaliex iridu biex ikunu jistgħu forsi jaffordjaw daqsxejn indipendenza u jitilqu mid-dar tal-ġenituri tagħhom. Norma Camilleri saħqet li l-gvern suppost soċjalista mhux jagħti każ dak li qed iħossu n-nies. Din hija kriżi reali, kriżi illi ġaba l-gvern bil-politika li rid ikabbar l-ekonomija, però is-soċjal ma tax kasu. Mistoqsi minn Net News dwar in-nuqqas ta' tama fil-politika lil poplu Malti, speċjalment fost iż-żgħażagħ, ix-Shadow Minister Ivan Castillo sostna li t-tama għal futur aħjar jibqa' biss il-Partit Nazzjonalista.